Għalfejn taħseb li ħafna mix-xogħlijiet ta' De Soldanis fosthom id-damma baqgħu ma ġewx ippubblikati? Mela interessaw li ta' De Soldanis kien dak li jikkodifika l-Malti u jxandru mhux biss Malti ma wkoll barra. Bista ta' jagħmel dan kellu jipprovdi alfabet, grammatika u dizzjonarju li hija l-iktar għodda bażika biex il-sien ikun jista' jibda jinkiteb u jiġi standardizzat. Fost ix-xogħlijiet li De Soldanis ħalla manuskritti insibu dawk li huma marbuta intrinsikament mal-Malti, fosthom grammatika u dizzjonarju. F'dan l-istadju ma nistgħux inkunu ċerti għaliex dawn ix-xogħlijiet ħallew manuskritti. Idealment hija aktar riċerka li tista' titfa' xaq dawl. Għalissa nistgħu nagħmlu bis-suppożizzjonijiet. Jekk neħdu d-dizzjonarju, irridu nibdew mill-premessa li għal De Soldanis ma kienx possibbli li jistampaħaw Malta. Fl-unika stamperija li kien hawn dik tal-Istat tal-Ordni li twaqfet fl-1756. Dak iż-żmien l-istampar ma kienx mekkanizzat u x-xogħol kien ikollu jsir blidejn. Dan kien jimplika ċertu riperkussjonijiet, pereżempju, il-produzzjoni kienet se tieħu ħafna żmien fil-Kassa De Soldanis is probabbli snin u l-ispiża kienet se tkun waħda notevoli. Ma rridux ninsew illi dak iż-żmien min irid jippubblika kien ħajkollu joħroġ flusu minn butu u De Soldanis id-dizzjonarju kien magħmul minn 4 volumi, b'kull volum jammonta madwar 1000 paġna. Għaldaqstant De Soldanis kien ikollu jsifer barra minn Malta biex jippubblika għalli li xemmek biss kien hemm dar ta' pubblikazzjoni. Raġuni oħra l-fej ma setax jistampaħ Malta kienet illi l-istamperja ta' Malta kienet limitata fit-tipi, pereżempju ma kellix sinjali diakritiċi li De Soldanis kien jagħmel użu minnu fl-alfabet. Però irrelattivament minn fejn seta' jippubblikah jekk hux hawn Malta jew inkella barra l-iktar raġuni bażika l-għalfejn De Soldanis baqa' ma stampax id-dizzjonarju u li fil-fema tiegħi l-iktar waħda plawżibbli hija li effettivament id-dizzjonarju ma kienx għadu lest tal-istampa, informazzjoni li trita da tiġi fornita u fil-fatt idealment kellu jerġa' jikkupjah mill-ġdid il għaliex għadu pjuttost diżorganizzat. Ix-xogħol fuq id-damma u stess jistqar kien inqallu sigħat twal mill-ġranet tiegħu u inserta li fl-istess żmien kien ġie appuntat bħala bibliotekarju, kellu jikkataloga madwar 20,000 volum u dan naħsbu li ma setax iħallilu biżżejjed ħin biex ikompli jaħdem fuq id-dizzjonarju. Eventwalment saħħtu bdiet sejra lura miet ta' żejra ta' 58 sena u allura ma laħaqx ikkonkretizza l-ħolma tiegħu.